F'diskors ta' 3 sigħat li jagħmel fjum il-budget il-Ministru Clyde Caruana ma sabx ħin jiddedika kapitlu għal Għawdex, mhux talli hekk tal-Gvern naqqas il-fondi allokati għal din il-gżira. Fir-replika tiegħu għad-diskors tal-budget il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għamel aċċenn fuq dan it-tnaqqis li se jolqot lil bosta familji anzjani, żgħażagħ u studenti Għawċin. Duru d-diskors tal-budget u waraw hemmx kapitlu wieħed dwar Għawdex. Jissemmew ċerti inizjattivi dwar Għawdex lemmu l-hawn u x'intasarhom tinduna li huma wkoll proposti riċiklati, proposti l-hom jiġu mweda is-snin, proposti l-hom jissemmew u baqgħu qatt ma saru, tant li għal darb'oħra qed jerġgħu jissemmew. Mhux hekk biss, iżda meta wieħed idur l-estimi isib li hemm tnaqqis sostanzjali fil-vot kapitali għal Għawdex minn 33 miljun euro għal 22 miljun euro. Bernard Grech qal li nuqqas ta' investiment f'Għawdex qed iwassal biex numru ta' proġetti importanti għall-Għawċin li l-hom jiġu mweda is-snin ma nataw ebda fondi għalihom. Fost dawn hemm il-bini ta' parke ġdid fil-Belt Victoria, il-bini ta' orti ġdida, toroq ġodda, il-proġett ta' breakwater f'Marsal Forn u l-mina bejn Malta u Għawdex. Il-Ministru tkellem dwar il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer li hu kollox għal Għawdex u għall-Għawċin ma fil-verità tafu x'tajtuh lil Għawdex vapur second hand u f'dan il-budget ma jissemma xejn biex jiġi akkwistat vapur ġdid li jixxaq lil Għawċin u lil daw kollha li iżuruh. Proġetti oħra li l-hom jissemmew is-snin huma l-iskola primarja ġdida fir-Rabat, iċ-ċentru akwatiku ta' Għawdex, id-dar tal-anzjani f'Għawdex u l-proġett fuq il-heliport biex issir airstrip fejn hawnhekk il-baġit allokat kien biss ta' 100,000 euro. Bernard Grech tkellem ukoll dwar it-tnaqqis fil-fondi għas-settur turistiku f'Għawdex. Il-vot ta' 1.1 miljun euro tniżżel għal 750,000 euro dan meta t-turiżmu tant importanti għal Għawdex. Għawdex ukoll qed jitmexxa mingħajr investiment u mingħajr viżjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li f'Għawdex hemm bżonn iktar ħarsien ambjentali dan apparti li Għawdex jeħtieġ tmexxija reġjonali. Biex jittieħdu d-deċiżjonijiet tajbin dwar l-iżvilupp sostenibbli f'Għawdex, biex jiġu indirizzati l-problemi ta' żvilupp ħażin, traffiku dejjem qed jiżdied, biex jiġu trattati turiżmu internu barrani li jagħmel sens għal Għawdex biex dan id-djamant f'nofs il-Mediterran insebħuh u nibżgħu għalih u mhux neqirdu kif qed jiġri bid-deċiżjoni żiena li qed jieħu l-Gvern. U min jista' jagħmel dan jekk mhux l-Għawċin stess, Kunsill Reġjonali, aħna nemmnu fil-kunċett ta' Għawdex gżira reġjun u rridu li dan ikun il-mudell li nadottaw. Marija Francalanza, Annet News.